Se jibda x-xogħol fuq l-ewwel fażi tal-kumpless tal-motorsport li jiffoka fuq ix-xogħol tat-trakka ta' drag racing b'numru ta' tibdiliet fil-faċilitajiet u trakka nnifisha. Dan wara li l-bord tal-Awtorità tal-Ippjanar tal-approvazzjoni għal din l-ewwel fażi tal-proġett baxar voti favur u wieħed kontra. L-ewwel fażi ta' trakka tal-motorsport se tara titjib infrastrutturali fuq it-trakka eżistenti ta' drag racing li se jwassal biex din it-trakka tkun tista' tiġi ċertifikata mill-Federazzjoni Internazzjonali Awtomobilistika. B'dan ix-xogħol se jkun possibbli li trakka tospita attivitajiet ta' livell internazzjonali ta' drag racing. Ix-xogħol infrastrutturali jinkludi ċaqliq ta' torri biex it-trakka titwal, żieda fil-faċilitajiet u aktar miżuri ta' sigurtà kemm għas-sewwieqa kif ukoll għat-telespettaturi madwar it-trakka. Se tiżdied ukoll il-parti tal-ispettaturi biex din issa tibda takkomoda sa 3000 spettatur. Se jinbena mill-ġdid torri tal-kontroll kif ukoll spazju għall-midja li se jkunu ta' livell internazzjonali. Se jkunu mibnija mill-ġdid il-faċilitajiet għas-sewwieqa li se jkunu aktar moderni u li jinkludu dak kollu li jixraq lis-sewwieqa. B'dan it-titjib li se jsir it-trakka ta' drag racing issa se tkun l-aqwa faċilità ta' tip tagħha fil-Mediterran. Dwar dan tkellimna maċ-Chairman tal-FIA Drag Racing Commission u l-President tal-Malta Motors Federation Duncan Micallef li spjega li l-approvazzjoni tal-ewwel fażi hi xi ħaġa li l-Federazzjoni ilha taħdem għaliha għal dawn l-aħħar 3 snin. Permess li għandna llum huwa biex din il-faċilità tkun homologated, ġifieri certified biex nibdew nikkaterjaw għal international events. Fosthom bis-saħħa hekk għandna diġà il-go ahead min-naħa tal-FIA li hija l-Governing Board tal-Motorsports li nistgħu nibdew nkunu anke parti mill-kampjonat tal-Ewropa. Micallef spjega li l-Gvern diġà identifika l-parametri ta' dan il-proġett li jinkludu it-tliet faċilitajiet. Parti kbira mill-artijiet min-naħa tal-Lens ġiet diġà mogħdija lill-Sports Malta. Kif Sport Malta taqqat l-artijiet kollha għax hemm fuq 17 il-owner differenti, ovvjament dik imbagħad taqbad tgħaddiha holistikament lilna bħala federazzjoni. Nista' ngħid ukoll li diġà qed juri ċertu xogħol hemm 20 tomna ġiet imnatfa u ħajkun hemm daqs 10 tomni oħra qed jiġu mnatfin. Duncan Micallef kompla li bħala federazzjoni huma ridu rispett, xi ħaġa li qed tidher u spjega li t-tir tagħhom u li jkomplu mexxin u li x-xogħol jibda minnu fih bil-proċess kif stipulat fil-liġi. Il-Ministru għall-Edukazzjoni, l-Isport, iż-Żgħażagħ, ir-Riċerka u l-Innovazzjoni Clifton Grima qal li l-approvazzjoni tal-lum mill-Awtorità tal-Ippjanar ġiet wara ħidma kbira li saret biex din il-ħolma issa se ssir realtà. L-ewwel fażi kienet integrali sabiex propju nkunu nistgħu nkomplu dak li huwa il-perkors sabiex ikonna l-tlestija ta' dak li huwa iċ-ċirkut il-kbir illi ġie imwiegħed.